saret tajjeb u grazzi tal-li sibtak il-kulħadd u wasalna l-programm ieħor dan huwa l-ewwel programm tas-sena 2017. Nisperaw li tinsabu tajbin daw kollha li anke bdejtu s-sena ukoll forsi ħafna minnkom minn kiel ħafna u qed jaħseb ukoll biex joħsib. Illum għandna programm speċjali, għandna l-VIP House bħas-soltu, għandna ħafna affarijiet li huma kurjużi f'dan sibtek, però llum aħna għandna naqra modelli ħaniltaqgħu ma' Miss Universe Malta, il-ħbib tagħha u anke wkoll ħaniskopru ħafna affarijiet li ma konniex nafu u fuq kollox nibdew il-logħba tagħna verità jew sfida. Lek nilqgħu flimkien nagħti merħba lil Miss Universe Malta lil Marta flimkien ukoll ma' Diana u Christine il-first u second runner up dal-konkors u n-naħa l-oħra għandna lil Jeff, il-Alan u lil Gerard li jinsabu kollha hawnhekk magħna. Kif intu għandhom il-girls l-ewwel? All right, Marta. Isbuħija waqt sibtek fl-aqwa tagħha. Għarom naqra bis-sex, kollu sew, qegħdin eċitati ħabba li għandkom. Dejna s-sena ġdida ġifieri qegħdin fresh ħafna bħalissa. Relax, all right, wara l-parties kollha li kellkom qegħdin all right. Ma tantx jiena relax però. Għaliex? Ġat nitlaq għal Miss Universe. Żgur, sibtek ħadd akkusta xi sfida. Le, bħalissa qisu x-xogħol għadu ħajibda tiegħi. Però narawk ukoll fuq il-Facebook daqt nitkellmu wkoll qed tagħmlu ħafna xogħol. Għandna l-Jeff u l-Alan hawnhekk kif aħna kollu sew. Kollu sew, Preparati? Preparati għal sfida oħra. Tajjeb, u għandna l-Gerard illi Gerard jaħdem ma' Marta fil-fatt. Kif inhi taħdem ma' Marta? Aħna għandna ħbib 7 years u spiċċajna naħdmu flimkien ukoll. Terġa' wara ġifieri. U hekk hemm xi vantaġġ jew żvantaġġ li tkun taħdem ma' Marta? Ma naħsibx li hemm żvantaġġi minn naf kemm jgħidu għalija rġiel. Xek, jaraw kemm. Mela, dalwaqt ħanibdew il-logħba tagħna l-qamija lil Ġozma li jinsab magħna preparat ħalli naraw min se jiltaqa' llum. Fl-ikla tajba. Kif aħna? Sellimlek. Kollu sew? Jien tajjeb la qegħdin hawnhekk. Tajjeb. Ġejna bdejna sena oħra u l-ikla tajba bħal kull ġimgħa rajn hemm il-kompetizzjoni għalikom it-telespettaturi tal-Aroma Restaurant. Idħlu fil-paġna ta' Facebook u hemm accessible logo tal-Aroma u għajdulna mistoqsija ħajkolli miegħi lil Mario Coleiro. Ovvjament Mario jħobb ħafna lil Malta, patriot ħafna. Naraw fħatt għalik normalment. U saqsu l-Mario li tridu tista' tkun mistoqsija diffiċli personali, xi kurżità li għandkom u jien ħanwassal ilu waqt l-ikla tajba u intom illum se tirbħu ikla l-tnej starter main course u deżerta u teħdu xi ħadd magħkom minn Aroma Restaurant jekk tipparteġgħu fil-kompetizzjoni ta' Facebook u l-VIP House li ħalli waslilkom dal-waqt qed neditjaw l-aħħar affarijiet tagħha. Fil-fatt hija tal-kantant Dario Mifsud Bonnici mort fid-dar tiegħu. Tħalt fil-living room, fil-kċina, fil-kamra tas-sodda, fil-kamra tal-banju, ftaħt l-gwardarobba u tħalt f'kamra li mhux suppost tħalt fiha insomma ħalli taraw dan u aktar waqt il-filmat li qed nippreparaw palissa lejkom. Spera ma ġibniex fl-inkwiet tħalt f'dil-kamra partikolari mhux suppost tħalt. Imma mbagħad fimni ġibt il-permess wara li tħalt. Alright, tajjeb, insomma għalikom it-telespettaturi nagħmlu kollox basta nibqgħu kurjużi. Imma hemm filmat interessanti ħafna ġbibqgħu ma naħtaraw dil-VIP House. Tajjeb, grazzi Ġozma taw Ġozma ftit ieħor ukoll permezz anke tas-sezzjonijiet mela preparaw ħallissa nibdew il-logħba tagħna li tant nieħdu gost, nieħu gost ukoll għax hekk qed tgħidulna titfgħu ħafna post u messaġġi fuq il-Facebook. Il-logħba tagħna verità jew sfida tilagħbuha ħafna wkoll fid-djar, labtuha ħafna intom ukoll li kellkom diversi parties ukoll anke tal-ewwel tas-sena, ġifieri nieħdu gost ħafna għaliex qed nisimgħu ħafna rispons ukoll anke minn għandkom illi qed tilagħbu din il-logħba ġewwa d-dar tagħkom stess. Issa aqbdu l-pinna ħalli tiffirmaw il-kuntratt flimkien u fl-aħħar u mhux tinqas il-kelma verità tridu tajduha flimkien. All right, preparati? Ok, girls, il-girls dik iċ-ċerta sofistikazzjoni kif jaqbdu l-pinna. Mela, tlaqna bil-kuntratt. Jiena taħt niffirma naċċetta dak kollu li ser isir fuqi u sollenament wieħed li se nagħmel l-isfidi u ngħid il-verità kollha u xejn inqas mill verità hemm huma kulħadd jiffirma aħna ħankunu magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra u min se jgħid il-verità u min se jisfida lil min dan kollu fuq sibtek minn hawn u ftit sekondi bqgħu hemm. Lura magħna
Qabel ma nibdew il-logħba tagħna fakkarkom fil-kompetizzjonijiet li għandna fuq il-paġna Ħsibtek fuq Facebook. L-ewwel waħda hija dik ta' Bata, itlu issa fuq il-paġna Ħsibtek fuq Facebook hemmhekk issibu żraben ważu żarbu li libes jien illum. Alright, u xi ħadd minnkom jiserba' żarbun għall-għażla tiegħu dejjem grazzi lil Bata. U kif ukoll hemm il-kompetizzjoni mill-ġdid ta' Karpiża iva li fetet ukoll għal dan ix-xahar kull ma tagħmel like u share u kummenta fuq il-logo u l-basket li ssibu bħalissa ta' Karpiża fuq il-paġna Ħsibtek fuq Facebook li huwa firmat minn Penelope Cruz. Dak jista' jkun tagħkom ukoll fl-aħħar ta' dan ix-xahar. U bħalissa wkoll qegħdin taraw ir-rebbieħa hawn taħt tax-xahar ta' Deċembru. Grazzi l dawk kollha li kompetejtu kemm fl-SMS kif ukoll fil-kompetizzjonijiet tal-gwida tal-Facebook. Grazzi lilkom kollha dawk ir-rigali huma kollha tagħkom. Jekk ma nexxilekx tkun mar-rebbieħa tax-xahar li għadda għandek iċ-ċans li issa terġa' tikkompeti u tista' tirbaħ ukoll bosta u bosta rigali magħna. Fakkarkom hemm kompetizzjoni li hija vera tajba għal dawk li forsi m'għandhomx Facebook jew anke għandkom Facebook. Tistgħu tibgħatu messaġġ fuq 5061 6700 in-numru tal-SMS tagħna li aħna dejjem inħalluha ġinta ma nisimgħu nisma' m'għandix Facebook. Ma sax nikkompeti magħkom xorta waħda hemm l-SMS u dak l-SMS kull ma tgħidu tikbu fih ikbu destinazzjoni tixtiequ tmorru fiha fl-Ewropa li ttilli għall-linja nazzjonali Air Malta u xi ħadd minnkom se jerbaħ żewġ biljetti għal dik id-destinazzjoni bit-taxxi u fuel surcharge kollox inkluż grazzi għall-Aġenzija tal-Ivvjaġġar Uffiċjali ta' Ħsibtek Hamilton Travel. Awgur il daw kollha illi se jikkompetu. Mela aħna ħanibdew preparati għaliex l-ewwel tafu issa min se jiġi jew tiġi l-ewwel kontestant jew kontestanta kif jagħmlu bil-dawek tal-modelli. Ħalli tieħu jew jieħu sfida bil-fors, ġifieri dik il-logħba tagħna u mbagħad wara għandkom l-opportunità illi tażlu jekk tieħdux sfida jew verità. Imma l-ewwel min jiġi hija bil-fors sfida u għalhekk ħajibda propju Jeff ħajati l-sfida lil naraw. Tlaqna. L-ewwel sfida se joħodha jew toħodha Gerard tajt Christine. Miss Universe Malta! Marta! Marta! Proset! Proset L-iktar waħda li kienet imbezza l-sfidi u għalhekk toqgħodu attenti kif titkellmux fuq il-majs kollox jismawkom u iktar jippreparaw. Mela preparata l-sfida? Le, takom nipreferi mistoqsija. Issa għandek 4 oħra ħadd itlaqal sfida kbira kif għadna l-ewwel u għax minn hawn 4 oħra ħadd tmur għal Miss Universe fil-fatt fit-12 ta' Jannar issa nitkellmu. Però l-ewwel sfida ġiet proprju għalik. U għalhekk ħanaraw Jeff iftaħ mela ftaħ l-envelop, ħanaraw l-sfida għal Marta x'inhi. Mela se nagħtuk kelma u trid tipprova tiktibha b'imnieħrek sakemm xi ħadd jaqtaħħa. Mela, ħan nispjega l per eżempju, jiena rrid ngħid Marta. U allura irrid nagħmel hekk ara, emme l-ewwel ittra. Emme A. R u ddawwara hekk. Ma titkellem ovvjament tagħmilha b'imnieħrek. Alright? U jridu jaqtaw. Issa, min ħajaqtaħħa l-ewwel u mbagħad ovvjament tiktem jaqtaw mal aktar aħjar li ħalli tieqaf. Imma tibqa' għaddejja b'imnieħrek. Ejja hekk. Mela, fil-nofs, ħanurik bil-mod. Taċitax ruħek. Mela, ħanurik il-kelma hija propju din. Alright? Mela, tlaqna fidejkom. Mela. Esse. Sibtek. Sibt. Sibtek. Għatawa! Kemmu bravi! Għamlu ta' tajba, Proset! Għataħħa Jeff u għal Jeff għanna ħantuk foodpack grazzi l-James Caterers u għatni grazzi l-James Caterers li ta'na l-foodpack. Proset! Saw intu sfida l-Jeff. Issa dak jażelu jek joħod sfida. Mela, tittamel verità u koll, għalu li la Miss Universe mela tu għal-verità. Tajjeb, okej. Mela, il-verità. L-aħħar bewsa li tajt lil min tajta. Naħseb Gerard jaf xi ħaġa. Isa ħej. Le, naħseb laqqasja. Ukoll. Mela ħankunu nafu ħassir tafa fuq sibtek di ejja. Għadu ma wasalx. Mux irrit nsemmi min. Le, xan semmi min. Għajdinna l-min. Bil-nazzjon ukoll. Għaxi Miss Universe, għal-għaddu l-nazzjonijiet. U ja, xaħat ġirintana. Ġirintana kif imma?
tal-pajjiż, ġifieri. Minn fejn, tgħidli minn fejn? Taljan. Taljan, għalli. Proset! Taljan, Taljan. U ħadd gost. ħalli miskina, għax ħamlu għasew. Mela, Tini domanda, terġa' tagħmilha? terġa' tagħmilha tajba da laqaltilek. Terġa' tirrepetija. Mhux daqshekk gravi. Alright. Tikbota. Ukoll, mela ħaniqfu Issa, hemm. jien ma tantx inħobb ngħidha l-affarijiet, imma kelli. Ma hemmx ta' meħek ġidek il-verità wkoll. Mela, ħaniqfu hemmhekk ħabba li qegħdin fil-ħin ta' wall of sinar. Ħansaqsikom mistoqsija, għajduli issa l-iktar moment il-mudell leġerament naħseb jiena bl-ebda ġifieri ħaber għalih, ta' ma jkollkom ħafna momenti imbarazzanti, ta' ma jkollna ħna fuq television, ta' ma jena per eżempju dawn rajt filmat min jaqa' minn hekk. L-iktar moment imbarazzanti jista' jkun fuq ix-xogħol tagħkom, fil-ħajja tagħkom waqt li kontu timmodellaw, jew intom ukoll fil-ħajja tagħkom. Ħabda minn Jeff? Jeff. Ikolli ħafna momenti imbarazzanti, iżda naħseb l-iktar wieħed li niftakar. Dan kont naħdem ma' ħabibti għamil xi 3 snin naħdem magħha u rajta barra u konna vera close nawi. U naqfija u laqsajta ċans titkellem, kif inti fejn taħdem issa u da u jittermen di. Mhux bellaħta, ta' ma tant kont ferħan li qed nara, fien. U wara xi kwarta xi minuti nitkellem magħha, indbaħt li mixi. Oh, miva. Indunajt għax baqgħet iċċassata u isa ma tafx min jiena. U jiena bqajt isni komplejt, isni nivvinta dak il-ħin. Orini kif għamilt per eżempju hekk fuq għala. Għanna għatak, kif int, kif mortix, kif fejjet taħdem. Laqsajt ixan titkellem fil-verità. Xejn, titkellem u qed nintebaħ li jien ma nafiex di. U isni qassart id-diskors tiegħi kemm stajt. Take care, see you. Meta dort il-daħatlu li l-di ma nafixi. U biex għaddu għat imberħa, probabli. Baqtli. Ma t-kelmiet xej, għasċaw xej. Tajba, għala? Vera ma jarafx. U ċo, anke eżempju tfajliet, nintaqaw maħom nidlu tiftakar di ħadet semmanek. Le, ta' ma jarafx. Għaddu laqam minn dekki. Għala? Jiena naħseb niftakar episodju meta konna waqt show, kont qed nidderiġi backstage ovvjament, u ġara xi ħaġa on stage, għamlet xi ħaġa presenter dak il-ħin, u biex nitlaq niġri nikkorreġija dort gas down, ġifieri kien hemm bank, letteralment bank għax konna barra, u tir tinqilib bil-bank b'kollox, il-mobile tarqal il-modelli, tfajlit baqgħu jiċċassaw li qed jipod dan xi jkun, spiċ ta' bellaħtom dak il-ħin il-modelli l-oħrajn. Kont sellek weġġajt? Fimni, dak il-ħin ma tajx kas, mżum bad benċi beda ħireċ l-għada. Imma naf nkun għam ferfex meta jkunna xaħġ xi live event jew hekk. Leġitament jiġik fit ferfix. Jakkimni, ejwa. Gerard? Mela, jien kelli wieħed simili ta' Jeff. Ippikjajt persuna żbaljata mill-airport. ċini di tajba di? Kellu jiġi xaħat, insomma, kellu jiġi xaħat nafu, ma konċ nafu daqsek. Forsi sir tafu fis-social media. Exactly. U kelli, u ħsib li kien ħattijħor daġi, u mbagħad ġili li jien mux. Għanzi, ma l-ħagġa ħaltu fil-karozza u ħattu d-dar. Dik wieħed, u t-nej. Għandek iktar inti. Kont party, u kont f'group, u nitkellmu fuq restaurants, għaxan restaurants. U kien restaurant partikolari għattilom vera ma nerġax imur, għaxe, kek, u naqla. Fl-ħrajt wahda t-tibjat, kienet oħt loner. Grav, titħol għal-jom sew inti. Mela, ħammur fuq Marta? Jien ikolli naqra mhux ftit momenti imbarazzanti għax vera mferfxa, imma niftakar moment li vera inksirt, kont dan nippreżenta parti minn programm jiena fuq television. U dana batuni nom mat-ton. Nodos, u jiena vera avventuruża, vera tħal-taljati. U żgur. U inserta vera kien rieħ dakinhar. U xinħriġna, tid-dajs għabdit sejrek. In the meantime, maħna ġew grupp turisti li ħalsu l-flus biex jiġu jom mat-ton. U jiena daw, nizlu jisom mux huma, u jien diġa beda tila l-istonku. Ġifiri, għax da kollox bejk narajtirek. Xek ġa konta da. U jiena mbagħad naqra għadi. Anyway, nżilt u kollox, għatlu jgħan fitxu namlu għadin, u xħin il-bist il-maskla u rajt it-ton kien fihom daqsi, ma mġinajtom ġaqsa gbar. Iktar beda tila l-istonku, jiena t-tuwija mux ħute. Ton kbir,
Għamilta kelli natijom il-ħut bil-fixkla ħarrabt il-ħut minn ġojdi li kelli nitmaħħom, ġiviri, dizastru. Xinu mbat fit-tix tamilta għakku tlajt, ċoħe mux tlajt, ħallewni fil-bahar, għax-xoħrajn in-nisi ħalsu kien fadallom ħafna ħin emmek biex Kienu mattu, U jena kelli noqt nistennijom. Allura literalment, dendlu ħabel biex jien ma nitlax fuq id-dajsa sejra hekk. U niflowti għal-botek wahdi, f'nofs baħar. Malli tela kulħadd għallu li tipo tista' titla. Tlajt u malli tlajt ġirja ta' għal-ponta ta' qoddimu. Oh, bibatton mela. Bibatton. Kulħadd taħares lejk immaġina. Eħe, u vera, stajta xina rawni niffilmja u l-ewwel kolni għarja. Xinu Tajba, mela, Diana? Mela, jiena u kol għandi ħafna ġifir epizodji, ma Waħda malaj? niftakar issa palissa teenage years, ħriġna ħabibti kelli 16, insomma, u għedin ġo dal-bar, insomma, u għartli dajem dak, insomma, kienem għed l-infanzjaħi, whatsoever, għartli tiħares li, għartli għot iktar cool, għax t-turi tipu li tħares li, u jinti barrajt, jinti l-ħammu nġib drink, u jinti pa miexja, ħanġib drink, kif jimiexja bumna, ma nafx kif, imma vera kienet imbarazzanti ħafna. Impressionajtu li. Impressionajtu, għax daħħaru tela. Kristin? Jien jġuri ħafna u koll għos imbarazzanti, imma naħseb l-aktar wahda. Peress li jiena nitkellem għandin għaleħni maħnuq. In-nies ġiri jgħidu li għara mela ma tiflaħx kif telaqlek l-għenek. U jiena l-nies nibda nistiflokom. Għallu ngħidilhom iva ma niflaħx mar l-vuċi. U ma terġu jintaqgħu mi jgħidu li mela rġa' jitsik. Tajba di, għazra. Tajba. Mela, issa ħatabdu l-whiteboard u ħativvotaw għall-iktar storja li joġbitkom, l-iktar moment imbarazzanti minn sħabkom li joġobkom. Ejja, votaw għal-persuna tlaqna. Kulħadd jivvota. ħanaraw min se jivvota lil min, ivvotaw l-isem ta' xi ħadd minnkom minn sħabkom illi l-iktar li joġbitkom. Mela. Ħanibdew minn Gerard, għax preparatu lest. Christine, żomma hekk ħajoddu l-voti. Alan, Christine ukoll, proset. Jeff, Christine ukoll, żommuha, isa ħej. Marta, Gerard. Jena dik l-istoria li p-pikja xaħtiħor. Diana, Christine. U Christine potat il-Jeff. Prosa, tefħet Christine bla dubju. Tara u fil-fat talik għanna l-food pack grazzi lil-James Caters. U konni grazzi l-James Caters u kolli għanka din is-sena sijatina u koll daw il-regali. Issa ħasru malaj, għalix issa propju tivvotaw għal dik l-istoria li dik il-moment imbarazzanti li għalikom vera kien fla sensek. Ivvotaw għal dik il-persuna li kella l-qas moment imbarazzanti li joġobkom. Tlaqna votaw, ejja, ħanaraw minn ħatkun dil-persuna, ivvotaw malaj, ejja, kulħadd jivvota, ħalli naraw min se jivvota li min Gerard mill-ewwel, naraw Gerard jivvota lil Alan, dik iskom ħassartu għamiltu nġot narom sew illum mela, Alan żommuha, Alan jivvota li lek ukoll. Mux suppost vota li, l imma insomma. Marta, Alan u Marta. Mela, fil-fat Alan se jkollu jagħmel issa l-isfida illi imissa aktar tard, ġifiri għalhekk issa naraw il-ewwel logħba ħa tagħmilha inti, però issa ħankomplu fil-fatt biex nagħmlu it-tieni waħda u ġvera ħanamlu t-tieni der. Mela ħanamlu t-tieni der malaj u mbagħad inkomplu wara. Mela ħanamlu t-tieni der fil-fatt darba jmissu Alan u ħanaraw min se jagħti l-isfida jew kellha l-verità lil min tlaqna. Għaxina nħobb l-isfidi bekk għedilkom id-der, ġifieri jista' jkun tażlu verità, ma sfida sabiħa. Diana! Okay, Diana ċħanazlu? Ħanażu sfida. Sfida! Tu applaus għall-sfida, proset! Mela. Malaj? Mela. Għandek minuta ċans biex tmur tbiddel iż-żarbun ma ta' xi ħadd. Imma Għana daw jaħosra, ġew kollha preparati u s-setjati, tista' tbidlu ma' Alan stess.
Tista' tittażel inti ma minn ħadbidlu. Kri, Tittaċċetta, ma taċċetta inti kri. Għati ċans imma, il-problema il-taħħa jġibsu ħattijħor. Eżatt. Jiġifieri rrid nilbes Taħħa u il-bestija. Problema, xin 36-37. Inti x'sajs inti, Alan? 38. Jien 42. Kbir mela. Tilbes talan, tajjeb għalik, u tilbes taħħa. Jitħollok żgur, 37, naraw tibqa sal-axħar, mela jew law. Mux jitħollok? Għalli naraw, se jiġridu għafla, sejja. Malaj, għax billi bidlu nisa bejnietom, mux vera aktar taraj. Mela. Cinderella takki. Bidlu għamejja malaj. Faċli. Spera li s-soks tajbin, issa. Jitħollok ħanara. Jina rrid nilbestijaw. Għaxi jibbes forti xaħġa biex jitħollok. 42 jien. Ma jimportax jitħollok dak. Għalli jaqbel ma qalzit. Eħeja, billek. Le, mux ħajidħol. Tiegħi daħħal. Min għandu 37, nisibu l-ħattiju. 47. Inti xtajs tilbes Gerard? Intom? 39. Ejja Marta, ħajtħollok taħħa 37, 37 għaw xaħat 37 ma daħallux. Ma importax, għalek t-toqod biħek. Jo toqod ħaf, inti toqod biħ. La, nara toqod tala. Ejja. Orrajt, mela ħalkomplu għaddejjien, ejja law. Mela, zommu ħdejk, fil-kas xorta bil-ħjalli għart t-tilbsu, kif għetħossu? Iġifieri ħanoqgħod hekk, il-programm kollu hekk. Għadli biex nisfer ukoll. Li tara modella hekk, Għara biex kellek toqod. Proset, ma jixraq. Fashion model. Ħanarak, prova la, nibsu naqra. Ejja, mux. Zommu. Tajjeb, orrajt, mela. Ħosni twila darba. Tajjeb, ejja. Għana naqam il-forti tuħal ta' dizef. Għana, ħakullu maħkom il-għu ftit ieħor. Ħankoplu l-sfidi u l-lob tagħna, apparti minn jekk tinsew xukol illum għandna aktar atturi minn sada stretta, ħaniltaqgħu ma' Oscar, iva ma' Oscar, u ħanulukom biċċa sew ta' x'se jiġri nhar it-tnejn li ġej. Bqgħu magħna. Lura maħna u fil-fat fakkarkom li għatanna l-lala għana unek. Bizzarbu. Għadna l-għalla għati il-best size li miskin għala kif ħajġi bil-żarbun, l-isperli mux sponsor dak. U għanna l-Dajana illi kella tilbes il-żarbun taħlan Li pattejtu għili rajn, għax soltu l-modelli ġili meta jkunu mistednin u għek jibdaw jirgħu xe t-weġġaħom il-żarbun, għek jibdaw għara ma t-neħħux, tidru tajbin. Mela min jaf kemm modelli bħalissa tiħdu gost, tajjeb. Mela, infakarkom fil-kompetizzjoni ta' Facebook, itlu issa mill-kompetizzjoni ta' Amrita u tqablu żraben u tistgħu terpu wkoll, tibuha fil-paġna fuq Facebook, qablu żraben bl-ismijiet u terpu wkoll żarbun għall-għażla tagħkom li jkun ortopediku. Grazzi lill-Amrita bis-suletti apposta likom u kif ukoll hemm il-kompetizzjoni oħra ta' Dallas, kull ma tagħmlu itlu fil-paġna tibda fuq Facebook, għamlu like fuq logo ta' Dallas u għażlu oġġett li tixtiequ għad-dar tagħkom u fl-aħħar tal-kompetizzjoni ġi fl-aħħar ta' xahar dak ir-rigal ikun tagħkom. Infakkarkom li issa daw ir-rebbieħa inħabbruhom fl-ewwel Sibt ta' frar. Mela, fidejja hawnhekk għandi il-menus ta' la Buona Trattoria del Nonno li ħanqassamilkom kollha kemm intom. U fil-fatt f'din logħba issa mela qasmuhom għandna minuta jiena ħantikom l-ingredient u tidu tiktbu fuq il-whiteboard issibu darba ħassibu platt illi fih dak l-ingredient li ħansemmien. Il-minuta titlaq propju issa u l-ingredient illi għandna propju llum huwa l-artichoke hearts, il-lup tal-qaqoċ. Sibu platt illi fih il-lup tal-qaqoċ u xaħat minnkom serbaħ ukoll jekk ikun jaqbel ma tiegħi terbħu wkoll il-rigal li kla grazzi lilla Buona Trattoria del Nonno. Ħanaraw kulħadd attent, kulħadd jikteb, bħalissa jkollna mument fejn kulħadd ħajibda jara u jikteb l-ingredient. Mela, ikbu il-platt, ikbu l-isem tal-platt illi fih, hawnhekk għandna minnu lestu wkoll, tajjeb, mela fadalkom 15 sekonda. Fadalkom Kristina qed tqalleb hawnhekk. Kristin naħseb ħali, meta tmur fir-restorant. Mira, ktibta xorta d-għallem. Iddum. Mela, skada l-ħin, ħanibda minn Gerard, urini x'għandek, xi ktibt. Jien s-sotu qas niftħu Bil-mod, da żgura da soltu sajdilkom ta' fuq. Ktibtlek il-prezz. La pizza, lejnek il-prezz bidem. La pizza di verdure miste, all right.
Għax dak ma jġiġ ma tqejt tal-prodott mbagħad. Mela, għandna wkoll, żommuhom la pizza individwali, misallak għandna wkoll il-kapriċċjoża, żommuha hekk imdawra. Jeff, pizza di verdura miste, pizza kapriċċjoża, la pizza verdura miste u inti xejn. U ħadd ma qalli, ħadd ma ħajrba ħadi, għax kienet il-4 staġuni. Jiddispjaċini, memx tagħmel, better luck next time, jien hekk għata tħatatawha di. Imma hemmx tagħmel, all right, ma jimpurtax. Better luck next time. Le, ma li jaqbel ma tija, jeħe Gerard. Mela, ħankomplu l-verità jew sfida din id-darba imissu Gerard u ħanaraw il-min ħajat il-verità jew sfida lil-min. Naraw. Christine, okay. Mela, nażel l-sfida. Minta mandek xej, mux maħnuqaw. Mot mijak. Mux ma tiflaħ, Mela, tażel sfida. All right, mawx għalija, mela. Għanaraw xinu ġej. Stenna, ħanara xie għasin kun nafum daw. Xini? Najdula. Najdula. Trid tikol 3 tewmit nejja issa qed tikol tuffieħ. Trust me, Ajta, Christine. Inkoraġġiment ta' Christine, għalaw. Miskin il-boyfriend. Isma, għana nuħdu ħsibkom. Inti ħat il-taqqa miegħu aktar tard. Mela. Jien ħalli ħel tajt li qalbi mal-boyfriend. Mela. Dikħawa ħaljena. Imma jien m'għandix naqsam, mela għandek il-tewm, għara komma ħelwin. Jina għasma li kien Ux vera, ħelti. Dana, vera tajdina s-saħħa. Issa, għara, issa bdejna, ismani, issa bdejna x-xar ta' jannar. Għal-issa kuħat jibdija t-tikas biex juħsib aktar forsi iktar wara dak li kien kollu li kienna, u dana vera ħelti, vera tajbina s-saħħa. Mela, jitla il-ħin u tibda Kristin l-sfida tagħha tikol it-tew. Fidejk, buon appetito! Għajna jaw ċattimni. U s-siħa tafata, Stajt ħad gidma fuq gidma, L-oħra, ħaffe. Ejja, kri. Ħaffe. Ejja, kri. L-aħħar waħda, Kristin, ejja. Brava! Finqas minn minuta innexxila tagħmel l-isfida, proset! X'ismu l-boyfriend? Brava. Martin. Good luck għal-lejla, Martin. Mela. All right, postkom. Martin bies għaxa daħdeja u kol. Lissa li garantilek għala. Din, kienaw minn darba kien għamilha bil-basal u forsi tew mhux daqshekk u kien għamel ġimgħa sħiħa ġifieri bil. Ija dejna rajin ta' tal-basla? Nafx ġifieri kol. Da żgur, imma ħafna żmien isma' da żgur inti kellek il-xismu il-Alan Bates. Niftakar fuq xarabak. Da żgur. Inti fil-fatt l-ewwel semmejna għaliex da ma jikol xejn. Da fil-fatt il-menju l-ewwel memorjażel ta' tfal, ux vera. Eżatt. Jien kull ma nikol aġin bil-butir, pizza margherita jew chicken nuggets u chips. Imma kellek illum inġelek tikol xi ħaġa oħra tagħmilha. Mela. Pizza Petrus. U trid tgħid li żewġ ingredienti illi fiha il-pizza. All right, u le taqtagħhom. Trid tgħid li żewġ. Stenna ma tixtara. Tittajt li mqar żewġ ingredienti. Dik għandha l-qarni, tirajin. Le ħut ma fijiex, u. Le, wejja, mela, tlaqna l-minuta issa. Ta' summin di. Isu ta' survive. Fija. Bla sarbu. Mela. Da Mela ġejja. sacrifiċu kbir. Xfija? Għax da pizza soltu plejn jieħu. Jidħu gid moħra biex Fija, Mozzarella. proset dejjem.
Xi ħaġa sewda. Ta' dam, olives, Proset zebbuċu. bizelli. U biżelli proset! Tara! Imma innexxina nagħmlu ilek tajjeb. U se tibda tuħud il-pizza, illi hija pizza kapriċċjoża, proset tħu postok hemmhekk, issa għażel il-pizza tiegħek, pizza. Ovvja nafx ħatażel tajjin, mela din hija l-pizza tagħkom, grazzi l-pizza per tistgħu taqsmuha. All right? Nista' nġibilkom hemmhekk ħalli tikluha. Mela. Ħalla qabel mor riklami, tuħdu biċċa kull wieħed, din għalikom. All right, ħaħi, hu biċċa. Mela x'ħatażel pizza Petrus, Margherita Maltija kapriċċjoża. Margherita x'u dik iħobb? Margherita di tiegħek. Aħna ħammorru għal ftit tarif kummerċjali, qasmuha fidejk, Marta fidejk. Alright, qasmu hemmhekk, aħna ħammorru ftit tarif kummerċjali, wara għandna l-moda, u wara l-moda għandna aktar sfidi u aktar verità. Bqgħu magħna. Lura magħna hawnhekk għaddej party, għarom. Ġibnilhom pizza oħra, rridu l-pizza u ma kulħadd ikol il-pizza u waraw naqra, kif qed tiklu l-pizza b'dik iċ-ċerta sofistikazzjoni bidejhom, kif jaqdu l-biċċa tal-pizza raw naqra meta tkun modella anka biex tiekol, Marta biddita suppost qed jgħidulek. Imma hija ismani ħabes naqalija ta' Fordi għallum, ħadet biċċa pizza, u hija issa badika taħarqu nara fuq il-Facebook tippostja l-emula u titfa' ritratti. Mela, ħankomplu għaddejjin b'aktar verità jew sfidi dal-programm illum vera hekk. Għanna ħafna sfidi, għanna eċitament kbir u anka intom ukoll grazzi tal-kommenti sbiħ tagħkom li tibatulna napprezza ħafna kull komment li tibatu fuq Facebook u anke wkoll bl-SMS napprezza kull komment aħna nieħdu gost intellaw sibtek minn ġimgħa l-ġimgħa b'ħafna personajiet differenti u b'ħafna sfidi u veritajiet differenti wara kollox din is-sena nitqu flimkien u qed nagħmlu 6 sinar aktar divertenti minn qatt qabel. Mela, din id-darba issa l-aħħar li labet kienet Kristin milli neħħejta riħa tat-tew, toma tat-tew. Fakkarnix. All right. Mat għallu l-għandek ġimma d-dijabija. Mela, darba issa Marta ħatati il-verità jew sfida lil naraw. Għawnek li gustom, għax waqt li tlaq il-mużika jaqa silenzju perfett. Fil-li kullħat kullħat jgħid, fil-li jista' jkun Jeff. Okay, Mela! Yes. Mr. George James Moore. Yes? Set you, please. Yes. Jina l-verità. Ewejja, Gerard. Il-verità, vera. Zgur verità. Għajdulu xaħġa intom. Kwina sfida Kristina ra xamlet u. Minni għabil. Le, di tajba. Tajba, jgħidinna Ġerard. Di tajba, mena. Ġi li ħrixt ma xi ħadd. U wara id-dispjaċik speċifika kif, fejn u għaliex. Saħi, u kif għalita ħanajdilkom, kif għalita l-mistoqsija. Ma setax tajda dak iċ-ċertu ton, għalix isa taf kollox. Ma jistax jikdeb. U ma nistax nikdeb. U għahna lek nġibukom ta' full xurxin, għax ħadd fil-verità dik l-intenzjoni I tagħna. hate to sound boring, pero jilla affarijiet li nagħmel xejn ma jdispjaċini. Ġifieri nkonsept ta' sew qabel. M'għandix minn daw, sorry. Ejja. It's true. Taf Vera Marta. Mill-lider, mux għattajt il-verita. Tina laqaħil, ejja zaħi. Xef Marta, sajk. Tina laqaħil, Marta. Fireworks. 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 Ages ago. Maġrat. Għajdina laqax kien Ma fireworks. persuna li kelmitni għal sija sħiħa fuq il-fireworks. Fuq l-lob tanna. Fuq il-lob tanna. Sabiħ il-lob tanna. Beautiful. It's fantastic. U għalik xkienet. For 1 hour in a restaurant, I couldn't ask for more. Għamlet sija tkelmek fuq l-lob tanna. Proset. Mela meta tisma' fireworks ta' Katy Perry kemm tfakrek dil-persuna. Preferixi nisma' fireworks ta' Katy Perry, just. Alright, mela, ħalli niltaqgħu ma' Dr. Frank milli kellina fuq suġġett differenti, intom għodu attenti għal dak kollu li kun qed jgħid Dr. Frank għaliex ħansaqsi xi ħadd minnkom u tistgħu terbħu wkoll rigal, u attenti wkoll għal dak li għandu madwaru
fuqu, insomma, musajn ċektar. Fidejk, Dr. Frank. Grazzi Ryan tal-istedina. Illum ħan nitkellmu fuq suġġett li jismu Ultera jew HIFU li jfisser High Frequency Ultrasound. Dan huwa metodu kif inti tgħin il-ġilda tinġibed u ma tkomplix titpaħpaħ. Huwa metodu li ilu jintuża għal dan l-aħħar 10 snin li għandu l-approval tal-FDA u jgħin ħafna biex speċjalment flon u mal-ġo jagħmel aktar definition. Dan huwa metodu li dan l-aħħar qed jintuża biex dbijat milli jkun hemm bżonn facelift. Kif naraw fi slide jgħin ukoll biex l-għajnejn jitelgħu il fuq. Minflok tuża l-Botox tista' tagħmel l-Ultera biex il-brow ikolla lift. Huwa metodu li m'għandek bżonn xejn injections, daqsxejn ġel, probe u din tagħti l-ultrasound taħt il-ġilda bejn millimetru u 4 millimetri u dan jgħin biex jistimula il-kollagen u il-kollagen jgħin biex il-ġilda tinġibet il-fuq. Ħafna drabi dan huwa metodu li jitħallat ma' metodi oħrajn, pereżempju bħal Fraxel CO2 laser jew l-RF microneedling li inti tistimula il-kollagen fuq 3 bnadi tal-ġilda, allura ovvjament l-effett ikun aħjar. Jistgħu wkoll fl-istess serata jitħallat mal-fillers u mal-Botox, ġifieri huwa metodu fejn dan jgħin biex dak li jkun ma jkollux bżonn jagħmel facelift. Grazzi, dottore. Mela ħansaqsi l-Alan li kien ħafna attent. X'kellu miktub fuq l-ingravata it-tabib? U jiena qatt attent x'inhu jgħid minflok. X'kellu miktub? 1, 2, Ma nafx. Numru. le. Change you can xi ħaġa. Change biżejjed, proset, u għalik ukoll għandna il-food pack. Grazzi lil James Caters li jagħtikom ukoll daw ir-rigali għandkom il-food pack kif dejjem ngħidu mbagħad tistgħu tiltaqgħu kollha f'dar waħda u bil-food pack ta' xulxin min jerbaħ l-iktar tagħmlu party hello. U mela aħna tasibtek festa dejjem hawn. Aħna ngħidilhom m'hemmx miliet, m'hemmx okkażjoni taħna il-festa nagħmluha dejjem kull nhar ta' sibt, allura importanti anke intom fejn intom importanti li tagħmlu festa magħna. Issa ħanilagħbu l-logħba tal-każa miegħu d-darba wkoll sejra Ġerard ejja ħdejja. Fil-fatt ħanilabuha ħansaqsuk naqa' mistoqsijiet fuq il-lob tan-nar l-ewwel. Xejdulhom dok ta' ħafna kuluri. Raddina. Dok li għamlu bum, xejdulhom. Faqqatur. Tajje, tara bis-saħħa li għamil sija sik tesper. Mela, ħalabu l-logħba tal-każamija tittaqgħat il-par, importanti sa flokok hemm ġosma jiġifieri tittaqgħat bil-par bil-prodott il-minuta titla' issa għażilli persuna, rajt nibdew bil-mod ma naġlux ħanażlu l-persuna tlaqna. Anyone? Mela, Marta. Mela, tibda Marta bil-mod li l-prodott minn taħta, right? Hello Marta, għallum. Mela, Marta ħatolli l-prodott u Marta għanda dishwashing liquid kazamija u ġvera. Tajjeb. U naraw il-Jeff, x'għandu Jeff? Mela, Jeff għandu it-tolli polvere le. Diana. Nerġaw minn Diana tinżel u tolli l-prodott bil-mod il-mod. Isa ħej għanda l-window cleaner. Christine. Immorru fuq Christine. Christine illi kienet it-tewm għanda l-antiseptic detergent disinfectant. Ellen, immorru fuq Ellen għandu l-antiseptic disinfectant. Christine. U issa tiftħu Christine, ħanaraw Christine xanda, Christine, proset! U interbat il-prodotti kazamija, mawx għali, grazzi ħafna l-ġozmal, ta' omja oktar, tifakru li għanna dal-waqt il-VIP House, tħalla fid-dar ta' Dario mifsud Bonnici, ħanaraw u kol VIP House tijaw, għarrajt, ħankomplu għaddajin, għanna issa aktar sfidi u d-darba semmurru għal sfida u verita, din id-darba imiss, u ġvera imiss, Diana, illi taħti il-verità jew sfida lil naraw. Għala ġef xieħari. Jista' jkun li terġa' toħodha Christine, jista' jkun terġa' toħodha Marti, jista' jkun jerġa' Gerard, jista' jkun xi ħadd li ġaġi, jista' jkun xi ħadd li għadu ma ħax jew ma ħaditx l-isfida jew verità. Imma dawn huma vera ħelwin l-isfidi tagħna, ġifieri importanti li aktar ma tkunu sportivi aktar aħjar. Uġi Jeff! All right, proset, mela Jeff. Missu issa. Sfida, bawxa, jinnu għosma, jina, ma kunx rrit nimponi fuq ħadd, tifmunix ħażin, imma l-sfidi tagħna hawnhekk ikunu vera sempliċi, Rajna.
Mela, x'inhu l-isfida Jeff? Mhux diffiċli. Mhux diffiċli. Le, Le. Mela. Jeff, trid tagħmel il-lipstick fuqek jew fuq taħdejk bajnejk magħluqa. Għajderor fuq i. jina jaf, xtaħsbu intom, jamela. Tnejn li huma. Xtaħsbu fuq l-ideali? Xtaħsbu, għajdu li intom. Fuq i ħajġi perfett. Bajnek ma nuqa tamlu. Jinġajad bit-takuna. Għadda wara bajni għamalu i fuq ħaddieħor. Fuq i fuq ġera. Mela, fuq għala let jajdu li tlaqna jalaw, eja ħdejja taqblu li fuq għala li għamlu. Ollu jdejkom min jaqbel, ollu jdejkom min jaqbel. Konsensus, mela, dik l-importanti, mela. Mela, ħalattilek għajnej, għax importanti li nattu l-għajnej. Survivor. Importanti li ma tarax, all right? Niziltam. Tara? Le. Mela, da kemm huma? Ok, mela. Mux jamini. Mela jitlaq il-ħin, stenna waħda. Mandiġ il. Ħantiwlek. Ħanara, ok. Għati ċals imma. Stenna. Da tijak? Li ħantik il-lipstick jien. Mela jitlaq fuq it-takuna. Issa dak imdor il-sort li għat bax jena fl-ħoli. Mela, għadajt fidejk. Għati ċanda miftuħ imma. Mela, miftuħ. Min l-imnaħa? Fin ċans. Għawek, xaħġaw. Li bajdik maluqa mux faċli. Kompli, tella l-fuq, Ix-xoffa aktar il-fuq edha. U le, normali, kbira normali. Ix-xoffa aktar il-fuq. U fejn nizel? Le, Ninu għaw. iktar l-isfel, l-għawek eħe. Emmek ix-xoffa. Naħseb tajjeb, ekku. Mela. Skada l-ħin. Kaparti sponġe. Għafna, U le, mux kħagraf jaħħa. Le, tixmu. Emmeketi. Le, poskom. Mela, u naqq bil-mot, għabat it-takuna, erġa, xtaħsbu gers? Xtaħsbu? Miskin iżarbu. Xtaħsbu? Spiċċajt għara jindom niprepararu biex nidersi għullu. Issa bieħda ku ta' siftek, din is-sena. L-iktar kena per eżempju l-lum għanna daw il-modelli, ġifiri, kullħat ġivera set, u xrajtom vera kullħat tek pulit, sabiħ, kullħat is-setjat, kullħat sew, un-bat wara sibtu kullħat jgħu ċek. Għanna minn zarbun differenti. Għanna l-lana li għandu lipstick, neġu naraw kwadrazzjoni tal-lipstick illi, bizzarbun, issa ħanilabu dal-waqt loba oħra li ħajlabu għal-gers din id-darba. Kif intom fil-konċentrament, xtaqt insaqsi, min jikkonċentra l-iktar minnkom? Marta tikkonċentra? Naħseb Dajana. Naħseb minnom it-tlieta naħseb Dajana li ktar tikkonċentra. Kristin tikkonċentra? Le? Mela ħana qabdu l-Kristinu l-Marta taqblu miħaj l-iktar li ma mux konċentrati ejo l-għawek, għalix ħan labu fl-imkien loba vera ħelwa, il-loba tas salati prezzjożi li tidu tamlu għandkom il-krips u tidu tamlu kripsa fuq xurxin. All right? X'namlu? Tlaqna mela, tlaqna unek għanna il-krips tijak għandek il-light krips u inti għandek għal-rozmarino, don huma krips ta'kom, iftħuhom u tidu tamlu kripsa fuq xurxin. Tajjeb jisa il-ħin? Waħda biex tamlu torri. Min ħajamel li twal torri, anke biex jifmu daw qisom, Mela, tela il-ħin, preparaw. Jena ġab dejt. Naf li ġab dejt. Ejja Marta, ħir sisti. Min ħajamel? Kristin, biex tibaq titkellim ma' il-Marta. Għax taqa. Mela, Raġi. għanna unek 23 sekonda, għanna l-Marta illi għed tiprofa, għanna u koll l-Kristilli għaddeja mux ħazin, Tlieta, tnejn, Sugraħiex Marta. skada l-ħin, mela. Ħanaraw min għamel
L-lum ħajkonna noddu l-lum. Tajjeb. ħajkonna noddu, mela. Għanna melek, karra xekella jaqaw. Mela, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 Marta, u għonek għanna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Terba Kristin, proset! Għax inta ziltom liktar gbar, proset! U Kristin rebħet ukoll is-salati prezzjożi. Ew, x'minaw nuftit ieħor sejrin determinaw l-overall winner. All right, pero qabel ma nixtieqx ninsa li ovvjament ħudu postkom għaliex ovvjament minn hawn u 4 tim oħra kif semmejna qed nieħdu gost hawnhekk u qed nagħmlu tipo ta' party għal farewell għal Marta. Għamil nifsew il-party kollu sfidi. Le ma diġà sabiħet jagħmlu ħafna mid-dar ukoll qed jgħidulna li fil-party qed jagħmlu il-verità jew sfida. Tagħmel naqa' spettaklu differenti, però minn hawn 4 tim oħra x'se jiġri Ġeff. Mela, Marta tista' tgħid li dik il-ħolma ta' ħafna tfajliet iżda l-winner kienet Marta waslet 4 tim oħra titla' għall-Philippines ħatiltaqa' ma' 100 kontestanta minn madwar id-dinja u tibda l-perkors hemmhekk il-photo shoot, l-activities kollha, ovvjament iktar lejn il-konkors bat ikollhom ir-rehearsals, jiġifieri dik il-ħolma fl-ikbar konkors tad-dinja Marta ħadd tkun fuq dak l-istage. U Marta kif qed ħossok apparti leġitament ma Looking forward ħafna. preparata. Iva, u looking forward, l-ewwel ħaġa hija ħolma li mhux ħafna tfajliet jistgħu jgħidu li jkunu jistgħu jagħmluha din l-esperjenza. U vera għadha looking forward kemm biex immur nintaqa' ma' tfajliet biex nara l-Filippini, nirrappreżenta l-Malta. Hija ħaġa sabiħa ħafna. U jiena l-Marti li nafa sew mhux ħażin u ilek f'dal qasam ukoll ħafna żmien u naħseb li dik taffettwa wkoll. Illi ikollok l-esperjenza minn qabel. Iva, l-kompetizzjoni bħal din, naħseb importanti ċerta esperjenza, Iva. Għaliex mhijiex faċli. Jiena diġà kelli esperjenzi, imma di ġifieri titħafna dedikazzjoni. Tafu minn ħatkun fil-kamra jew hekk? Li ma kontestanta se jkollok? Le, għadni le. Imma Bata jidinna ta' wara li ma nifta, mhux niftamu bis-sinjali. jew tkun xi waħda hekk bossi jew hekk, x'tagħmilha kieku? Allo, jiena easy going ta' ħafna. Ebek kux waħda tipatka, Le, qabbiżini. ma mbagħad jiena għandi l-limit sa fejn is-support ġifieri u li għandi ngħidu. Ma easy going, Proset. però Tajjeb tirrappreżenta għana Maltija pura mhux fisbuħija maka fil-karattru. Tajjeb, fawx għalija. Aħna kull ma komilgħu ftit sekondi oħra, għaliex ma ftit sekondi ħanaraw l-overall winner tal-logħba tagħna verità jew sfida llum u fuq kollox. Għandna tinsewx is-sodda ta' Sibtek fejn ħaniltaqgħu ma' Oscar minn Sara Stretta u ħanaraw xena esklusiva ta' x'se jiġri propju fuq Sara Stretta ta' nhar it-tnejn li ġej. Għandna l-VIP House, l-ikla tajba insomma ħafna affarijiet fuq dan Sibtek minn ftit sekondi oħra. Qgħu magħna. Ok, l-ura maħna, grazzi l-kom kolla ġira mek, infakarkom nutlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook, ħallu kol kummenti u hemm ħafna rigali u kolla likom u grazzi l-daw kolla illi tħalluna kummenti vera sbieħ napprezzaw minn qalbna kull kumment u ta' kemm tħobbu dal-program u aħna wkoll nirċiprokaw dan kollu. Grazzi lilkom illi seguna minn sif tal-ieħor. Wasal il-ħin għal l-aħħar verità jew sfida, vera ħadd gost magħkom illum. Vera ħadd gost ħatnej u l-iktar li tħaqta li xtara daw l-isfidi kif għadna l-ewwel tara l-modelli kif qatt ma rajthom, tara l-am bil-lipstick qatt ma rajtu, tara affarijiet illi qatt ma tkun rajthom fuq it-television u hawnhekk biss ħata Sibtek qed taraw dan. Mela, imiss darba l-Kristin illi taħti ħanidilkom xi ħaġa, ta' għax ma ħoffx nikdeb xejn. Mela, Kristina hawnhekk għandha ma nafx kemm il-ħelwa li tawa l-udjenza. Da, it-tlet fiex kun il-ma li ħadet. U xorta tanda raħata tew, meħan n-saqlem. Mela, miskin Martin, Martin, good luck, hi. Mela, Kristin, imissa li tagħti il-verità jew sfida lil, tlaqna ħanaraw min se jieħu il-verità jew sfida li għandna biex nagħlqu dal-programm. Mela, sfida jgħazlu. Gerard, Marta, Miss Universe Malta, jew inkella Jeff!
Chef, okay! Inti ġa kellek. Ma jimpurtax. All right. Daqshekk. Għada, sibte kollox jista' jiġri. Bella ħalili l-sfida tiegħu għax tiċċamlu fuq. Eżatt, proset. Bajjin il-makeup artist mhux hu. Mhux hekk, x'għamlu? Sfida. Oh, sfida u mela. Darba kienet tajba kriġi nispera li mhux ħażina di. Ejja, Miss Christine. Mela. Tajba u ħażina. Ħamel sa' Mela. Trid tisfen il-ballo del kwakwa u titfad bis-sima kbira fuq ħalqek waqt li tagħmilha qisek ilek tistennija biex tagħmilha ħajtek kollha. Il-problema jgħid tajdu li xini kif Ejja, Gerard, ejja. Vera, bis-serjetà. Ejja, millek naqprova, Gerard jafa. Prova kif, mela, kif. Mur faċċata, le, ħaj gwidak Gerard, tajjeb? Mur faċċata, mur hemmhekk mal-udjenza, mur hemmhekk ħajrak sew. Mela, all right, inti hawnhekk bis-sima fuq ħalqek. Dejjem. All right, dikon niftakruha, meta kien ikoll il-partis tal-praċet, jien dejjem kienu jdoqquha, kienu joħorġu sfajn konna daw bis-serjetà jien. Imma konna spiċċaw nagħmluha Nagħmluha kollha. wkoll. U issa tittamluha magħhom. Mela, tlaqna l-ballo del-kwakwa. Itħa. Qed tieħu gost, dejjem tieħu gost. Xi pjaċir. Bis diġvedi diska. Fija ħafna x'titgħallem, Ejja mija. Ejja du tinżlu mija, Flexible, Gerard. Bravi, proset. Għala vera, proset Gerard, zet il-għala. Ikolkom xi partista tfal l-iskola jġikom, Mela. €100 sija ma nħuġ. Ukoll. Mela, l-lum nistaw najdu kenna l-lipstick gone wrong. Kenna minn biddel iż-żarbun u għadhom sal-axħaraw. Kenna x'kenn iktar? Min kien it-tewm? Tew, sfin, Sfin, insomma, l-sfidi tagħna. Verità u gideb u dak u sabiħ għax frattek tindunaw aħna dejjem ikollna nies li jafu l-xulxin raġuni li meta jkollna verità ħadd ma jista' jgħid xi ħaġa li mhix verità f'dal każ. U aħna dik li nagħmlu bekk kif kellna grazzi l-Marta għaliex kixfet lil Gerard fuq il-fireworks. Min jaf kemm ħatibqalek di, ħadd mistoqsi oħra, dawk li tarafna x'ismu hekk, x'iduru, x'ikunu. Dejtiru. Tripлекli. Mela! Ħanaraw min huma l-overall winner, żewġ persuni li se jintgħażlu issa mid-direttur tagħna, miż-żewġ diretturi tagħna, aħna żewġ diretturi f'dal-programm, għandna Anna Lisu kif ukoll il-Ġew, illi kienu qegħdin hemmhekk għaddejjin u attenti jaħdmu biex jaraw minnkom minn kien l-iktar żewġ persuni mill-grupp li huma sportivi u li jagħmlu iktar forsi sfidi u fl-aħħar mhux tinqas minn dawk it-tnej permezz tal-aħħar logħba li għandna ndeterminaw ir-rebbieħ jew rebbieħa tal-verità jew sfida llum mbagħad nagħtukom pakkett tal-rigal li ġmielu mhux ħażin. Mela, ħanaraw min huma dawn żewġ persuni. Okay, Lura Mala, grazzi l-kom kolla dir hemmhekk, infakarkom nutlu fuq il-paġġa tibdek fuq Facebook, ħallu wkoll kummenti u hemm ħafna rigali wkoll għalikom u grazzi l daw kollha illi tħalluna kummenti vera sbieħ napprezzaw minn qalbna kull kumment u ta' kemm tħobbu dal-programm u aħna wkoll nirċiprokaw dan kollu. Grazzi lilkom illi seguna minn sif tal-ieħor. Wasal il-ħin għal l-aħħar verità jew sfida, vera ħadd gost magħkom illum. Vera ħadd gost, ħaqtnej u l-iktar li tħaqta li xtara daw l-sfidi kif għadna l-ewwel tara l-modelli kif qatt ma rajthom, tara l-am bil-lipstick qatt ma rajtu, tara affarijiet li qatt ma tkun rajthom fuq it-television u hawnhekk bis-saħħa ta' sibtek qed taraw dan. Mela, imiss darba l-Christine illi
Tati, ħajdilkom xi ħaġa, ta' għax ma ħobx nikdeb xejn. Mela, Kristina hawnhekk għandha ma nafx kemm il-ħelwa li tawa l-udjenza. Da, it-tielet fiex kun il-ma li ħadet. U xorta tanda ħata tew, meħan n-saqlem. Mela, miskin Martin, Martin, good luck, hey. Mela, Kristin, imissa li tagħti l-verità jew sfida lil tlaqna ħanaraw min se jieħu il-verità jew sfida li għandna biex nagħlqu dal-programm. Mela, sfida jażlu. Gerard, Marta, Miss Universe Malta, jew inkella Jeff, okej! Inti ġa kellek? Ma importax. Alright. Daqsek. Għadda, sibte kollox jista' jiġri. Bella ħalili l-sfida tiegħu għax biċċamlu fuq. Eżatt, proset. Bajin il-makeup artist mhux hu. Mhux hekk, x'ħan għamlu? Sfida. Oh, sfida u mela. Dal-barra kienet tajba kriġi nispera di mhux ħażina di. Ejja, Miss Christine. Mela. Tajba u ħażina. Ħanersa, Mela. Trid tisfen il-ballo del kwakwa u titfad bissima kbira fuq ħalqek waqt li tagħmilha qisek ilek tistennija biex tagħmilha ħajtek kollha. Il-problema jti tajdu li xini kif Gerard, ejja, Vera, bis-serjetà. Għamillek naqprova, Gerard jafa. Prova kif, mela, kif. Mur faċċata, le, ħajgwidak Gerard, tajjeb? Mur faċċata, mur hemmhekk mal-udjenza, mur hemmhekk ħajrak sew. Mela, all right, inti hawnhekk bistima fuq ħalqek. Dejjem. All right, dikon niftakruha, meta kien ikoll il-partis tal-plaċet, jien dejjem kienu jdoqquha, kienu joħorġu sfefa daw bis-serjetà jien. Imma konna nispiċċaw nagħmluha kollha. U issa tittamluha magħhom. Mela, tlaqna l-ballo del kwakwa. Itħa. Qed tieħu gost, xi pjaċir. Ek biz diġvedi diska. Fija ħafna x'titgħallem, Ejja mija. Ejja du tinżlu mija, Attenzione, si farà un Flexible, Gerard. Bravi, proset. Għala vera, proset Gerard, zet il-għala. Ikolkom xie partista tfal l-iskola jġikom, Mela. Mit-juro s-sija, ma nħuċ. Ukol. Mela, l-lum nistaw najdu, kena lipstick gone wrong, kena minn biddel iż-żarbun, u għadhom sal-axħaraw. Kenna, x'ken diktar? Min kien it-tewm? Tewm, Sfin, insomma, l-sfidi tagħna. Verità u gideb, u dak sabiħ, għax frattek tindunaw, aħna dejjem ikonna nies li jafu l-xulxin raġuni li meta jkollna verità ħadd ma jista' jgħid xi ħaġa li mhix verità f'dal każ. U aħna dik li nagħmlu bekk kif kellna grazzi l-Marta għaliex kixfet lil Gerard fuq il-fireworks. Naf kemm ħatibqalek di, ħatat mistoqsi oħra, dawk li tarafna xiswek, xiduru, xikunu. Dejtiru. Triplekli. Mela! Ħanaraw min huma l-overall winners, żewġ persuni li se jintgħażlu issa mid-direttur tagħna, miż-żewġ diretturi tagħna, aħna żewġ diretturi f'dal-programm, għandna dan Alisu kif ukoll il-ġew, illi kienu qegħdin hemmhekk għaddejjin u attenti jaħdmu biex jaraw minnkom minn kien l-iktar żewġ persuni mill-grupp li huma sportivi u li jagħmlu iktar forsi sfidi u fl-aħħar mhux tinqas minn dawk it-tnej permezz tal-aħħar logħba li għandna ndeterminaw ir-rebbieħ jew rebbieħa tal-verità jew sfida llum mbagħad nagħtukom pakkett tal-rigal li ġmielu mhux ħażin. Mela, ħanaraw min huma dawn żewġ persuni.
Dominique sar. The lipstick lane. Lipstick stain. Best actress. U fil-fat, huma ħalalu Kristin! Roses! Lele, stella. ħana mililkom, ibqawek fuq, u mala kif kontu direttu, mela, ħana mililkom bħal meta tamlu tal-modelli tinfaqaw tikbib. Ir-rebbieħa huma ħalalu Kristin! Rasetek! Għax dawek jamlu, mela, dawek jamlu il-modelli jifaqaw jikbu xeni fuqhom. Ejjew law. Però xikultant tixraw l-qazzejiet, bl-ispet kollu. Għax tajdaw bis-serjeta. Sport leġitament, mela, ħallabu l-logħba tal-Meżawda Milano, però ejjew lawek għalli hawnhekk għandkom għażla vasta fejn ħadd għażlu tan-nail polish, għażlu nail polish u kol id-direttur se jagħżel, ħajgħażlu l-fatt id-direttur u d-direttriċi tagħna se jagħżlu fuq min ser isir in-nail polish. Mela, fuq min taħsbu? Il-kaw xi ħadd tieħu li fuq ħajamlu nail polish. Gerard. Gerard! Tibdax neħħulek, għalla biex neħħulek għaw tajjeb. Titkellimx dal-boħra, xiktar tiġik, mela. Għawnek għandek hit, int għandek hit, aktar ma tkunu kreattivi u tużaw nail polish u aktar kuluri u aktar tkunu tal-moda, għax issa libna s-sena dal-apposta. Issa libna s-sena 2017, allura l-moda dejjem tinbidel, u xvera. Mela, tlaqna bil-loba tal-Meżawda, 1, 2, 3, titla issa l-loba u bdew. Tistaw tużaw ta' xulxin, nail polish tal-Christmas għadek fil-Christmas. Ħafna kuluri, Kristi. Għamlu lu kuluri għalix kif għattilkom il-moda fl-aqwa tagħha. Għara Kristin kien il-parata. Naqra nail art ukoll. Mela! ħaffu. Kolla mlu ta' kolla. Kolla. Okay? Prosis, għamilom lu tema ta' fireworks. ħafna kuluri. ħajbqa fit-tema l-lum ta' sifte. Mela fadalkom l-axħar 10 sekondi. 10 sekondi. All right, mela. Skada l-ħin. Bejn hobba, le tal-nail polish. Naħat tal-nail polish anka jien. Mux il-ħatattew. Il-ħatattew tibqawek. Mela, din in-naħa qegħdin naraw ta' il-proċess li għamlet Kristin. Għajden għax għamilt. Fashion. ħafna kuluri. Fireworks. Mela, din għandna t-tema tal-fireworks, din naħa. Il-festa. Naqa nail art. Tal-festa. Id-diska ta' Mary Rose joqsok il-festa. Mela, all right. Tips ħodoru. Mela, min ħajċabċab għal-naħa, ma jċabċabx għal-naħa l-oħra, moħkom hemm, min ħajċabċab għal-lalan. Min se jċabċab għal-Kristin? Mill-lider rebħet il-loba tagħna Kristin. Din hemmhekk imma tgħiduli. Il-verità u sfida r-rebbieħa tal-lum hija propju dik li kienet ittewm u ħatibqa' ġimgħa sieħa bil-ħata tewm f'ħalqa. Sinjuri Kristin! Proset! Lura foskom issa neħħuhomlok ma jdejk Gerard. Mela, nirringrazzjakom ħafna li kontu magħna. Ħanajt ir-rigali ta' Kristin. Għal Kristin għandek il-ftija tradizzjonali grazzi lil Razzett l-Antik. Għandek ukoll aktar ikel grazzi lil James Caterers. Għandek tip ta' reġetti grazzi lil Fiorucci. Vitamin Water Black. Għandek fwiħa minn għand Poland Waters The Perfumery. Code Zero Hair Interpreters, għandek ukoll Fury, grazzi lil Romano Kassar, għandek Borzem Lija Candy, Hello, grazzi lil Dylan's House of Candy, għandek Pizza Petrus, għażel pizza tiegħek, capricciosa, Maltija, Margherita, al pollo, peppers and pepperoni, 4 stagioni, Messikana, x'nażlu, kidis. 4 stagioni tiegħek u għandek ukoll prodotti Casa Mija u ħanibatuk ukoll drill ice ring li jinstab ġewwa Bay Street biex mur hemmhekk u tiskija. All right? Tajjeb, grazzi ħafna lil Kristin illi hija rebbieħa ta' kollox għalikom ukoll għandna l-ikel grazzi l James Caterers, kif ukoll għandkom Vitamin Water Black kull wieħed, għandkom ukoll
il-Fjura, grazzi li Romano Kassar u Borzam li jaħelu grazzi l-Dylan's House of Candy. All right? Bajek! Mela, grazzi li kontu maħna. Nawgurakom ħafna fajzbih fil-ħad gos il-kumpanija ta'kom. Grazzi tal-sportivita u kol ta'kom illi miskina dik ġid bit-takuna. U għadet ndef kem għadet qabbel iż-żarbun sal-axħar. Biex unbat kella toqgħod biż-żarbun talan. Ma jimpurtax imma dak u siftek dan huwa tiegħek. Grazzi li kontu maħna. Marta, awguri kbira minn qalbna. Marta, għawdex kollu warajk. Żgur li bizbuħija tiegħek u bil-karattru tiegħek. U nixtieq ngħid grazzi lil kemm il-familja tiegħi, kemm il-ħbib tiegħi, kemm il-Ġeffu Lelin, kemm lil Kristin u Diana, lil kull min is-sapportjani tul dawn ix-xhur ġivejt ħafna support mant ħafna nies anke nies ma nafhomx u vera napprezza ħafna. Awguri Malta, awguri Miss Universe Malta, Malta. Grazzi ħafna li kontu maħna. Nawguralkom ħana nibqgħu magħkom ħanurkom se jiġri f'dan sibtek il-kbir għadu ġej kif jgħid fid-Deportellu, nsellmu minn hawnhekk għax naf li qed jarana. Fadalna ħafna affarijiet u fuq kollox għandna l-VIP House, għandna wkoll minn hawn ftit ieħor ħaniltaqgħu ma' Oscar minn Strada Stretta u għandna wkoll filmati esklusivi bqgħu magħna.